Ittella b'suċċess is-suq tal-miliet mill-Kunsill Lokali ta' Ħalkirkop li din is-sena ingħata l-isem ta' Gigantic. Dan is-suq li beda minn nhar is-Sibt u l-intemm propju l-ħadd filgħaxija ġibet lejh numru kbir ta' persuni u familji sabiex flimkien jesperjenzaw dak li kellha x'toffri din l-attività f'ambjent festiv. Is-suq din is-sena ngħata x'jaħta differenti mis-snin preċedenti hekk kif fih dan tella madwar 60 stand differenti li fost oħrajn bjaw affarijiet minn artiġjanat Malti u li kienu magħmulin bl-idejn. Is-suq offra wkoll numru ta' eżibizzjonijiet tal-arti li jvarjaw minn presepju ħaj għal tiżjin li żewwaq lir-raħal kollu. Il-ħadd filgħodu kru ta' One News żar dan is-suq fejn hemmhekk ħadna l-kummenti minn uħud ta' persuni li qasdu jattendu bih ġarhom. Kien tajjeb ħafna, morna tajjeb ħafna, ġifieri laqas b'sart ir-rispons li ħajġu daqshekk nies, ġifieri tajjeb ħafna. Atmosfera hija vera sabiħa, ma tistax tkun isbaħ milli u peress li ma norganizzawhom dawn l-affarijiet inħabba il-COVID u hekk. Allura l-atmosfera iktar marret il-qoddim. Maw ħafna affarijiet magħmulin bl-idejn li naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi m'hawnx isbaħ minnhom mhux hekk. Issa looking forward li niklu xi ħaġa għax naqra frisk ukoll imma hawn sabiħ ħafna. Tkellimna wkoll ma' persuni li kienu l-imħuħ wara numru ta' esibizzjonijiet u reċti waqt din l-attività. Bażikament bħala Kirkop Pageantry Groups xtaqna waslu l-messaġġ tal-miliet u allura minna peġi tibbażat imma li r-raja ta' dak iż-żmien qed jirrakkuntaw l-istorja. Nista' ngħid li l-bieraħ morna tajjeb ġifieri ġew over 400 nies jiġu jarawna. Allura kien għalina ta' suċċess. Xin jisimha Sejjeħ u Lilin hija arti bej astratt u semi astratt fej għandek setta pitturi li huma relatati ma' sejjeħ u għandek setta pitturi li huma relatati mal-modern. Slitna wkoll kumment tas-sindku tal-lokalità Terence Aġus li tenna s-sodisfazzjon tiegħu għal attività suċċess oħra, grazzi wkoll għal parteċipazzjoni tal-pubbliku. Attività li nistgħu ngħidu hekk suċċess, Gigantic b'suċċess, l-akbar sodisfazzjon li wieħed jieħu wara dak il-xhur kollha ta' preparazzjoni. Nista' ngħidu li l-bieraħ in-nies ikkonkorrew bih ġarhom u dolodu wkoll qed naraw konkurrenza sabiħa.